Mara li taqra xxor tiġi timmultata 28,000 euro u natat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara li nstabet ħatja ta' ħasil ta' flus u li ma ddikjaratx idħul mill-mestir tagħha tal-qari tax-xorti. Marija Magdalena Sultana ta' 46 sena minn Ħalaxa ġiet akkużata wkoll li trasferixxiet proprjetà li ġija mill-kriminalità fost oħrajn. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Joseph Sherry fil-qorti spjegat kif il-Pulizija rċevit rapport dwar l-imputata u li kienet qed tilab ammont kbir ta' flus li huwa sproporzjonat għad-dħul tagħha. Wara investigazzjoni li minnha rriżulta li l-mara labet madwar 200,000 euro fil-każinos, il-Pulizija wet qed tfittxija f'dara fejn sabet flus kontanti flimkien ma' mazzit tal-karti tal-qari tax-xorti, ouija board u affarijiet oħra relatati mal-mestir tal-qari tax-xorti. Wara li semet li l-imputata l-aħħar li ħadmet kien fl-2008 u minn dak iż-żmien sas-sena li għaddiet tħalset 56,000 euro f'benefiċċji. Il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mek qalet li Sultana kellha tiddikjara dħul, imma m'għamlitx dan. Osservat ukoll li Sultana sfruttat lill-persuni li fiċċew għas-servizzi tagħha sabiex tgħinhom. Il-Maġistrat innutat ukoll il-fedina penali kulurita tal-imputata, madanakollu qalet li l-akkużi relatati ma' reati finanzjarji saru sforz il-vizzju tal-lob li sfortunatament ħakem lil Sultana. Raġel instab ħati u ġim multat 5,000 euro wara li matax il-posta lill-martu. Din il-koppja ddejja minn proċess ta' separazzjoni u r-raġel li għandu 53 sena ġi akkużat li fis-6 ta' Wissu tal-2021 m'għaddix oġġetti postali lill-martu fosthom il-vouchers tal-gvern. Għalkemm ma baqgħux ixu flimkien il-mara żammet il-karta tal-identità fuq l-indirizz fejn kienu joqogħdu fir-Rabat. Il-mara xedet li meta marċivitx il-vouchers u meta ċċekkjat sabet li kienu tqasmu u li kien iffirmalihom ir-raġel. Ir-rappreżentanta tal-Malta Post ukoll xedet li l-vouchers kienu tqasmu fl-indirizz imsemmi. Il-Maġistrat Monica Vella konkludit li mill-provi jirriżulta li l-akkużat m'għaddix il-posta lill-martu. Hija sostnit li kien obbligu tar-raġel li jgħaddi l-posta lil min kien intitolat għalija. Raġel ta' 32 sena baqa' jinżamm arrestat wara li ġie mixli possess u traffikar ta' droga. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Natasha Galia Xiberras qalet li fis-27 ta' Wissu li għadda u fil-ġimgħat ta' qabel ir-raġel Kolumbjan kellu fil-possess tiegħu il-kokaina it-traffika u kien involut ma' persuni oħra fit-traffikar tagħha. L-Ispettur Justin Grech irrimarkat li l-ammont li nstab juri li droga ma kienitx għall-użu esklusiv tiegħu. L-akkużat wieġeb li mhux ħati għall-akkuża miġjuba kontrih, madanakollu ma talabx il-ħelsien mill-arrest u għalhekk baqa' jinżamm arrestat.